L-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat ippubblika studju li sar fl-2011 fost 28 pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea. Persuni li għandhom bejn il-25 u 59 sena kienu mistoqsija dwar il-livell ta' edukazzjoni tal-ġenituri tagħhom. Dawk li waslu sa' livell sekondarju ġew ikkonsidrati b'livell baxx ta' edukazzjoni, filwaqt li dawk li studjaw f'livell post-sekondarju tqisu b'livell medju ta' edukazzjoni u dawk li studjaw f'livell terzjarju b'livell għoli. Fost dawk li għandhom ġenituri b'livell baxx ta' edukazzjoni fl-Unjoni Ewropea, 34% kellhom livell baxx ta' edukazzjoni huma stess. F'Malta s-sitwazzjoni kienet differenti. Fost dawk b'ġenituri b'livell baxx ta' edukazzjoni, 73% kellhom livell baxx ta' edukazzjoni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li dan huwa l-aktar fattur inkwetanti. Aħna l-iktar ħaġa inkwetanti li toħroġ minn dak l-istatistika hi li 3/4 tan-nistana għandhom kwalifiċi baxxi meta meqjusa ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. L-istatistika dwar Malta hija 39% ogħla mill-medja Ewropea u poġġiet lil Malta fuq net fil-lista ta' persuni b'livell baxx ta' edukazzjoni, meta l-ġenituri tagħhom ikollhom livell baxx ta' edukazzjoni huma wkoll. 17% ta' dawk b'ġenituri b'livell baxx ta' edukazzjoni kellhom livell medju ta' edukazzjoni, 10% biss kellhom livell għoli. Min-naħa l-oħra, nofs dawk li kellhom ġenituri b'livell għoli ta' edukazzjoni kisbu livell għoli ta' edukazzjoni huma stess. Intant il-Ministru Evarist Bartolo qal li minkejja li fl-aħħar 9 snin inħolqu 33,000 impjieg ġdid, terz minnhom ħaduhom il-barranin. 10,000 minnhom huma żgur ta' xogħol li jista' jsir hawn Malta. Allura huwa importanti ħafna li n-nistana jkollhom il-ħiliet meħtieġ. Fid-dawl ta' din l-istatistika, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo sar li l-Gvern impenjat li jkompli jaħdem għall-edukazzjoni tul il-ħajja biex intejbu l-ħiliet tal-istudenti